Kienu biss suġġerimenti li xtaqet tagħmel l-Oppożizzjoni meta ppreżentata bid-deskrizzjoni tal-proġett tal-enerġija li l-Partit Laburista biħsibu jwettaq biex pajjiżna jibda jgawdi minn enerġija aktar nadifa u kontijiet orħos. Waqt konferenza tal-aħbarijiet George Pullicino suġġerixxa li l-Gvern iwettaq studju dwar l-impatt tal-proġett tal-enerġija. Filwaqt li ammetta li l-Gvern qabad it-triq it-tajba fl-użu tal-gass minflok il-heavy fuel oil. Il-final ta' fejdu n-norbu huwa li jkollna power station taħdem bil-gass. Da ma jfissirx li l-proġett huwa proġett illi aħna qatt ma tkonsidrajna meta aħna konna bil-Gvern ġew xi tlieta erba' nies illi jġibu posti bħal dan. Mistoqsi diversi drabi minn One News, George Pullicino finalment ammetta b'mod mill-aktar ċar li l-proġett tal-BWSC propost mill-Partit Nazzjonalista ma jagħmilx sens u triq il-qudiem huwa l-użu tal-gass. Jekk ħassaqsini imma dak hu l-aħjar, ir-risposta hija le. George Pullicino għażel li jikkritika lill-Gvern li wara mitjum biss għadu qed jopera fuq il-heavy fuel oil, sistema li l-Gvern preżenti wiret minn Gvern Nazzjonalista. One News staqsa li wara 25 sena fil-Gvern il-Partit Nazzjonalista wassal lil Malta f'punt li fih qed neħlu multa ta' aktar minn 25,600 euro f'xahar mill-Unjoni Ewropea tal-li maħniex konformi mar-regoli Ewropej dwar l-enerġija. Ta' dan George Pullicino waħħal fl-awtoritajiet sqallin u d-dewmien li ħadu biex jintlaħaq ftehim dwar l-interconnector bejn iż-żewġ gżejjer. Sfortunatament ġejna f'dik is-sitwazzjoni għax il-proċess biex jiġi approvat ix-xogħol fuq l-interconnector in-naħa ta' Sqallija ħa ferm aktar milli qatt konna nippretendu li kellu jieħu. Mistoqsi min għandu jkun responsabbli għal problemi ta' tniġġis fl-arja u tal-prezzoli tal-enerġija f'pajjiżna, George Pullicino wieġeb hekk. Apparti mill-istorja ta' min jieħu responsabilità, min jibla problemi. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Enerġija George Pullicino fost oħrajn issuġġerixxa li jiġu preżentati aktar dettalji dwar l-impatt viżiv, soċjali u ambjentali tal-proġett tal-enerġija tal-Gvern. Konfrontat mill-fatt li 11 il-kumpanija diġà esprimew l-interess tagħhom għal proġett tal-Power Station il-ġdida, George Pullicino għal darb'oħra ammetta li l-użu tal-gass hija għażla tajba.